Ftit ġimgħat biss il-bot mill-budget, il-korpi kostitwiti qed ikomplu joħorġu bil-proposti tagħhom dokumenti illi kollha għandhom l-istess sentiment il-bżonn ta' bidla fid-direzzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Issa kien imiss il-Malta Development Association illi ħabbret 26 proposta għal budget illi jmiss fejn sostniet illi dan se jkun budget kruċjali b'mod speċifiku għas-settur tal-proprjetà. Dan fid-dawl tal-fatt illi l-budget għandu s-saħħa jindirizza n-nuqqasijiet li ġew osservati matul is-snin. Bl-MDA sostni illi kapaċi jħejji id-direzzjoni u l-pjan tal-gvern għas-snin illi ġejjin. Is-26 proposta iffukaw fuq 8 temi prinċipali: il-kwalità, is-sostenibilità u l-affordabilità tal-proprjetajiet, il-kwalità ta' ħajja aħjar, ir-reviżjonijiet ta' proċessi eżistenti, tiġdid u aġġustamenti fosthom fl-iskemi tal-first time u second time buyers biex ikunu estiżi, tibdiliet fis-sistema tat-taxxa u li tiġi indirizzata il-burokrazija. Il-proposti jinkludu tnaqqis tat-taxxa fuq donazzjonijiet bejn il-familjari diretti, allokazzjoni ta' fond biex jiġu akkwistati proprjetajiet f'żoni urbani sabiex dawn jiġu żviluppati fi spazji ħodor miftuħa għal pubbliku u l-possibilità li persuni illi ħadu loan mill-bank ikunu jistgħu inaqsu l-imax mit-taxxa ta' dħul tagħhom fost l-oħrajn. Bl-MDA jissostni li huwa importanti li jintbagħat sinjal ta' politika ċara li l-gvern għandu bżonn sabiex jippromuovi l-kwalità u s-sostenibilità tal-bini f'pajjiżna bilan li jkun hawn miżuri li huma fl-interess tal-pajjiż kollu.